Iċ-ċekk ta' rifużjoni ta' taxxa li mill-ġimgħa d-dieħla se jasal għand $250,000 persuna b'investiment ta' 26 miljun euro seta' ma wasalx bil-proposta ta' Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, iċ-ċekk ta' rifużjoni ta' taxxa tas-sena l-oħra seta' kien l-aħħar wieħed li kieku Bernard Grech sar Prim Ministru għax huwa kienet jipproponi li jieħu l-flus mingħand 96% tal-ħaddiema Maltin wawċin li jaqilgħu inqas minn 60,000 euro fis-sena. Kieku telgħu huma kien ikun ifisser li r-rifużjoni tat-taxxa li se nagħtu l-ġimgħa d-dieħla kienu se jwaqfuha. Li 26 miljun euro li se ninvestu fikom ma kinux jagħtuhom. Minflok f'dak il-pjan ħanfakkarkom x'ridu jagħmlu. Ridu jagħtu biss 2,000 euro rifużjoni lil dawk biss li jaqilgħu l-aktar. Araw naqra daqstan tal-qalbhom il-ħaddiema tagħna. Matul il-kampanja elettorali tas-sena li għaddiet, Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista kienu qed jispjegaw kif se jnaqsu r-rata ta' taxxa biss għal dawk li jaqilgħu aktar minn 60,000 euro. Din il-miżura kienet se tiswa 21 miljun euro li Bernard Grech kien se jġibhom miċ-ċekkijiet li Gvern Laburista jagħti lill-familji. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien ammetta wkoll li l-ħaddiema bil-paga minima huma esklużi mill-kreditu tat-taxxa li rid jagħti. Fuq il-weda tiegħek ta' tax credits saqsejtek m'għandix taqsam ma' trasport. Il-tax credits ovvjament ikun intiżi għal min ikun qed iħallas it-taxxa. Għal dawk li ma jħallsux taxxa għandna aktar inċentivi speċjalment fejn jitlu x-xiri ta' proprjetà. Dan il-fatt kien innutaħ ukoll id-deputat mexxej Laburista Daniel Mikallef meta kien sostna li fil-verità il-Partit Nazzjonalista ma kien se jagħti xejn għal ħaddiema. Tax qed iwieħed il-Partit Nazzjonalista qed iwieħed rifużjoni ta' 10% fuq it-taxxa tajjeb lil dawk li ma jħallsux taxxa. 10% of zero is zero. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qed jibqa' jsostni li huwa għandu pjan għal pajjiżna l-istess wieħed li ressa qabel l-elezzjoni ġenerali u li apparti li kien mimli żbalji u mingħajr costings ġie miċħud mill-poplu. Aħna għandna pjan ekonomiku ħriġnieh meta kellna l-elezzjoni sena l-oħra fil-programm elettorali.